Xi qabelkom ħalli l-jum. Merħba Sinjuri s-soltu Ferri, imma l-jum huwa l-jum id-dedikat lili u l-tfajjer. In-nies fartas. Kemm tweġġani. Aħjar tgħidli bil-qara. Jo bla xar imma l-kelma fartas. Wi aħna noħduha tajjeb, ifhimni. Tajjeb ħażin, jifriniet it-toħda. U fil-fatt bekk ħanibdew il-programm billi ħaniltaqgħu ma' persuna le illi dan ma ċettajix bħalna, marriet bil-forsi rġajtellaw. U prova. Erba darbib. Kulli prova. Inti għaddejt minn da żmien, u xek? Kulli għaddejt. U allura li iddeċidejt li terġa' tella? Kien perjodu li ximbida jinżel xahar jiena dejjem għamilta manni iżgħar minni. Ir-raġuni jiena x-xogħol tiegħi jippermetti li kelli l-ħaddiema waiters u hekk u dawk tal-etajiet ta' 16, Żommok żgħir. Żommok żgħir u kollha x'inti tibda titbaħħna bħulhom dawn ġifieri. U kollha kulħadd ġej kwarta tarta xi tant il-hairdresser kulħadd ġej bil-broż u jinbla xahar. Allura tellajtu. U ġajt meta għamilta? L-ewwel darba li għamilt ngħid il-verità ma ngħidx l ġajt ħafna, ma t-tieni u t-tielet l-alla rajt ġifieri. Insomma għaddiet issa darba bdejt ngħid x'kien ġejlu ġieħ. Ma ħassejt xejn. Ma ħassejt xejn ġifieri ħin minna mirqaċċi sija u nofs li nafu għax inħart. Li kelli tajjeb kelli d-donor area tajjeb ħafna d-donor area minn fejn ħajjieħdulek hux. U d-donor. Minn kull imkien jistgħu. Anke mad-dudu. Ejju anke mad-dudu. Joħroġ in-nuklutu. Issa tgħidlix li tiegħek minn tad-dudu xi qed nuklutu ma dok għamil razza. Jiena fatti ħaduli meta barra Malta ħaduli ħafna mill-leħja. Thank you. Grazzi tal-li spjegajtinna eżatt kif isiru trattamenti u awguri. Ħanifhmu għall-benefiċċju ta' dawk li jitħajru jagħmlu l-intervent x'jinvolvi. Bħala hair transplant jissir billi l-ewwel nibdew ix-xahar mid-donor area, nieħdu dan ix-xahar sewwa, ngħidulu proċess jgħidulu extraction u mbagħad immur għall proċess ta' implantation fejn inwaħħlu x-xahar fl-area fejn inti tkun tliftu. Issa bħala hair transplant hija waħda ta' ftit u ġieħ għal ħafna min-nies li jiġu klinik tagħna permezz tal-loppju anesthetic li inti lokali tkun tista' traqqat l-area fejn aħna nieħdu x-xahar u wkoll fejn aħna nimpjantjaw. Bħala transplant tista' ssir fuq ġurnata u żewġ siġranet jiddependi l-ammont ta' xahar li jsir. Dejjem trid tikkunsidra l-iskalp u kemm ikun sar hair loss matul is-snin. Għaddejn ħadd tiddependi l-overall procedure kemm iddum u l-ammont li jkollok bżonn. U issa tafu insomma x'involvi trattament, però li hu żgur li minnu bħalna ma tantx għandu bżonn. Magna ta' xar zero jaħammorru. Tafx nistaqsi imma jiena u vera jkolli mur nistaqsi għadi. Aħna n-nies illi m'għandniex xar. Taħslu xarna bix-xampu, bil-conditioner, daw l-affarijiet. Ħamur nara. Qiegħed hawnhekk ħall-qormi mnebbaħ minn San Bastian ħaniprofa nistaqsi lin-nies jekk hux wertit li nies bħali li m'għandhomx xar jaħslu daqsxejn tara s-saħħom jew inkella le. Nies bħali li ma baqanna xejn għaw fuq. Inti franka xogħol waħda. Le, dik orrajt, imma taħseb li għandna xorta naħsluh xarna? Ma tistux taħsel xarek rasek taħsel. Kuljum. Xorta taħsilha, mhux ħala ta' sapu. Ma nafx x'sens tagħmel di għax m'għandek għassi post saqsejtieri di. Ħala ta' sapu. Għassi post saqsejtieri. Għandek raġun, ma għax qed nipprova niskopri, fimt? Mela. Mhux ħala ta' sapu. Le, għarret, ma noqogħdu fuqha. U bil-kumment tas-sinjura jiena hawnhekk issa konvint li nies bħali li ma baqalhomx jaħslu xorta għandhom jaħslu. Aħbar tajba lina l-fartasa, illi għallu menu fis-sajf immorru aħjar. Għax peress li m'għandniex xar, rasna żomm iktar birda x'dik ix-xar ma jagħmlekx. Ara, tara, ma jkollniex bed hair day ukoll ġifi ma jkunx irti għodilna xarna jindejjem blankwitta xejn kif inqu nibqa' ħiereġ. Xiex,
Beda eyebrow dej kollok għax tittoqgħod ta' tenkax tama b'dak l-eyebrow. Ejja, u jitwalu mhux indaqs. Imma insomma, u l-aħħar ħaġa naħseb unalqu biha illi jekk intom frata sbħalna, intom tidru iżgħar. Vera, di vera. Jekk ma temnunix, araw il-programm tagħna. Inselmulkom!